10 snin ilu Jason Azzopardi kien idaħħal salarju ta' segretarju parlamentari li kien 22,000 euro fis-sena aktar minn kemm jaqla segretarju parlamentari illum. Tixed dan dikjerazzjoni tal-assi tiegħu li l-Gazzetta Kulħadd esponita wara l-allegazzjoni falsa li b'xi mod il-Gvern żied is-salarji tas-segretarji parlamentari. L-aħħar gvern li żied is-salarji tal-membri tal-Kabinett kien dak li kien jagħmel parti minnu hu. U dik iż-żieda li fl-2013 tneħħiet wara bidla fil-gvern hija riflessa fil-fatt li llum segretarju parlamentari idaħħal ferm anqas. Fi żmien li Jason Azzopardi kien segretarju parlamentari, is-salarju kien jisboq 82,000 euro biex Jason Azzopardi flimkien ma' nies bħal Clyde Puli u Mario Gallia li għadhom fil-PN kienu l-aktar segretarju parlamentari imħalsa fl-istorja ta' pajjiżna. Illum segretarju parlamentari idaħħal 22,000 euro jew kważi 2,000 euro fix-xahar anqas. Azzopardi ipprova jagħti tiegħu lil ħaddieħor meta mar fuq Facebook jgħid li l-Ministri u s-Segretarji Parlamentari żiedu l-pagi tagħhom stess. Għal dawk li segwew kien ċar ħafna x'ġara. Jirriżulta li Jason Azzopardi qabad rapport dwar id-dħul tal-membri tal-Kabinett u qabbel id-dħul mis-salarju tal-2017 ma' dak tal-2018. Iżda jew għax m'għandunax jew għax ħaseb illi seta' jqarraq u kienet iqabbel salarju ta' sena sħiħa ma ta' nofsena. Dan għaliex ir-rapport li kienet jagħmel referenza għalih kien dwar segretarju parlamentari li daħal fil-kariga f'Ġunju tal-2017. Għalhekk b'mod naturali u kif uriet id-dikjerazzjoni tal-assi s-sena li għaddiet kellu nofs is-salarju tas-sena ta' qabel. Fis-stqarrija tal-Gvern ta' Malta wkoll kien spjegat kif rapporti ta' żidiet fil-pagi tal-membri tal-Kabinett huma għal kollox folots. Il-Gvern kien ċar meta qal li s-salarji tal-membri kollha tal-Kabinett għadhom eżatt l-istess kif kienu fl-2013. Ir-raġunamenti u l-konklużjonijiet ta' Jason Azzopardi kienu deskritti bħala puerili. Fl-aħħar xhur kien il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija stess li qal li m'għandux ħin xjaħli miegħu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.